Għall-ewwel darba se tittella rappreżentazzjoni tal-Passjoni ta' Ġesu Kristu mat-toroq tal-Belt Valletta. Kienet laqda kultura u armar Marija Nuzzjata Tarxien li jurid din ix-xewqa fl-okkażjoni tal-450 sena tal-Belt Valletta. Jason Mikallef, iċ-Chairman ta' Valletta 18, fisser kif din il-pageant normalment tkun organizzata f'ħal Tarxien, iżda din is-sena se tkun edizzjoni speċjali u unika li se ġġib flimkien is-sem ta' organizzazzjonijiet differenti fosthom il-komunità Beltija. Il-pageant se tibda mill-Palazz tal-President fil-Belt Valletta u timxi tul it-toroq tal-Belt Kapitali. Sodisfazzjon kbir, ma toroq tal-Tarxien kienu jattendu n-nies li fil-Belt Valletta tkun xi fuq bażi nazzjonali hija sodisfazzjon kbir. It-toroq tal-Belt Valletta huma sbieħ għax tlajja u nżul il-bini storiku li jżejjen dil-belt storika għalli tkun xi ħaġa impressjonanti. Din se tinkludi 400 karattru bibliku mit-Testament il-Qadim u l-Ġdid u fija se jkun hemm is-semm ukoll ta' kantanti stabbiliti fosthom Mary Spiteri, Debbie Sherry u soprano Lydia Grek. Għal dawn l-aħħar 17-il sena, Joseph Abela għamel il-Parti ta' Kristu u l-istess se jagħmel din is-sena. Nidħol għalija kemm jista' jkun b'sens ta' responsabilità li għalija torini soddisfazzjon li n-nies li tiġi preżenti għalkemm tara spettaklu, ħana jien irid iwassal il-messaġġ tagħhom tal-aħħar mummenti tal-ħajja ta' Ġesu Kristu, ġifieri mhux biss ġew jaraw l-ispettaklu, ma jien irid iwassal il-messaġġ. Fil-pageant bħal tagħna mhux se jaraw il-vari li qed iwasslu l-messaġġ, kollu responsabilità tiegħi li qed jaraw id-bagħtija li ħadd Ġesu Kristu fl-aħħar mummenti tal-ħajja tiegħu. Il-pageant se ssir fil-Belt Valletta nhar is-Sibt 19 ta' Marzu.